Se nkomplu nieħdu d-deċiżjonijiet diffiċli biex inkomplu nagħmlu l-ħajja faċli għal ħaddiema, hekk stqarr il-Prim Ministru Robert Abela f'messaġġ li għamel waqt konferenza organizzata mill-UHM fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħaddiem. F'messaġġ irrekordjat il-Prim Ministru qal li Jum il-Ħaddiem huwa okkażjoni biex nirriflettu dwar il-kisbiet li rridu nagħmlu f'pajjiżna u l-isfidi li rridu nibdlu f'opportunitajiet. Dr. Abela osserva kif mument bla preċedent il-Gvern ħassib li ebda ħaddiem ma jitlef xogħlu u b'mod dirett investa mal-1.5 biljun euro. Innota kif fil-waqt li ħaddieħor ra dan l-investiment bħala dejn, il-Gvern iffoka biex ikollna l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Il-Prim Ministru stqarr li issa rridu nħarsu lejn il-ġejjieni b'ottimiżmu. Il-bażi b'saħħitha. Illum għandna l-aktar rata ta' impjiegi għolja fl-istorja ta' pajjiżna. Bekk nistgħu nkunu kburin li bid-deċiżjonijiet li ħadna deħlina l-ewwel ta' Mejju bis-serħan il-moħħ illi pproteġejna l-impjiegi. Bqajna naraw ġej lejn pajjiżna investiment qawwi f'setturi differenti. Tant li l-investiment illum huwa 10% aqwa milli kien fl-2019 meta ma kellniex pandemija. Il-Prim Ministru spjega kif il-Gvern se jkompli joħloq iżjed opportunitajiet ta' xogħol f'setturi differenti, fosthom dawk li joffru kondizzjonijiet aħjar. Semma kif fost l-oħrajn tnaqqas ukoll il-pis tat-taxxi filwaqt li ttejbu lotjiet li jingħataw lil dawk bidħul baxxu medju bħal in-work benefit. Il-Prim Ministru sostna li l-ħaddiem ma jistax jgħix biex jaħdem. Rridu naraw imbagħad li l-ħaddiem iħossu qed jaħdem biex jgħix u mhux jgħix biex jaħdem. Għalhekk, tul l-aħħar snin bħala Gvern rajna li nnaqsu u mhux inżidu il-pis tat-taxxi. Tajna lura l-festi lil ħaddiema li jiġu fit-tmiem il-ġimgħa. Fil-fatt, kieku ma ħadniex dik id-deċiżjoni, Jum il-Ħaddiem ta' din is-sena kienet tkun ġurnata ta' liv mitlufa għal ħaddiema Awċin u Maltin. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar sfidi li l-ħaddiem Malti qed jaffaċċja flimkien mal-ħaddiema l-oħra kollha madwar id-dinja, fost dawn hemm l-għoli tal-ħajja u l-Prim Ministru stqarr li dwar din l-isfida il-Gvern mhux se jkun qed jagħlaq għajnejh qudiemha. Ir-realtajiet internazzjonali qatt ma ġibnihom bħala skuża biex nixħtu l-pis fuq il-ħaddiem. Għalhekk f'pajjiżna bqajna bl-anqas rata ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea. Minflok insibu l-iskużi li jkunu faċli għalina iżda diffiċli għal ħaddiema, naħdmu kemm nifilħu ta' kuljum u nfittxu soluzzjonijiet biex kemm nistgħu u fejn nistgħu nilqgħu għad-daqqiet li jkunu ġejjin minn barra. Il-Prim Ministru nnota kif anke fis-settur tal-enerġija f'pajjiżna iż-żidiet fil-prezzijiet inħassu inqas minn f'pajjiżi oħra. Fil-waqt li ta' kelmtu li l-Gvern se jkompli jieħu kwalunkwe deċiżjoni li twassal biex ir-rota ekonomika ta' pajjiżna tibqa' ddur, fakkar kif tal-ġimgħat ilu mar quddiem il-Maltin u l-Awċin b'sett ta' proposti li se jwasslu fost l-oħrajn għal bilanċ ikbar bejn il-ħajja u x-xogħol. Fakkar ukoll f'kif il-Gvern se jkompli jaħdem favur l-implementazzjoni tal-politika nazzjonali għax-xogħol li se tara investiment qawwi fil-ħiliet u l-kapaċitajiet tal-ħaddiema. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jawgura Jum il-Ħaddiem it-tajjeb li l-ħaddiema kollha jaħdmu fejn jaħdmu u ġejjin minn fejn ġejjin.